Manfred Galdes irriżenja minn direttur tal-FIU biex jissieħeb mad-ditta legali Fenech Farrugia Fjot Legal. Dan ikkonfermah Galdes innifsu mal-Malta Today fejn qiegħed ikun ikkwatat jgħid li rriżenja biex jieħu post mas-settur privat. Li se jkun sieħeb f'din id-ditta legali konfermah ukoll Tonio Fenech, mhux l-eks Ministru, li qal li Galdes jingħaqad magħhom minn Settembru li ġej u se jkun qed imexxi wkoll il-grupp ARQ li għandu sezzjoni li tispeċjalizza fl-investigazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Il-Financial Intelligence and Analysis Unit li kien imexxi Galdes hija responsabbli minn investigazzjonijiet brabta ma' ħasil ta' flus u evazzjoni tat-taxxa fost oħrajn. Tant li l-Malta Today tirrapporta li l-impjieg immedjat ta' Galdes f'dan is-settur iqajjem il-mistoqsija dwar kemm kien etiku li ngħaqad ma' kumpanija li suppost kienet isegwi f'xogħlu minħabba s-servizzi li toffri. Intant il-Partit Nazzjonalista prova jieħu kapital politiku minn din ir-riżenja. Intqal li kienet issir brabta ma' xi investigazzjoni tal-Panama Papers u fost allegazzjonijiet li ma kinux provati talbu li jkunu pubblikati l-dokumenti. Xi ħaġa li l-liġi qatt ma tippermetti minħabba s-sensitività ta' dan l-uffiċċju. B'reazzjoni għal kummenti tal-oppożizzjoni brabta ma' din ir-riżenja kien hemm dikjerazzjonijiet jibsa min-naħa tal-Gvern li qal kif Simon Busuttil ipprova jimmina aġenzija kruċjali għas-settur finanzjarju ta' pajjiżna.